Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Miegħek ukoll. Kif tafu hekk mad-dinja kollha hekk dan il-weekend ta' dal-ħadd hija l-ġurnata missjonarja. U forsi tgħidu għaliex niċċelebraw il-ġurnata missjonarja. Nagħmel qed niċċelebrawha permezz tal-Ewkaristija bħala ringrazzjament lill-Alla ta' tant ħidma missjonarja li ssir mad-dinja kollha. Niċċelebraw il-ġurnata missjonarja biex nitolbu għall-missjonarji, biex nitolbu għall-aktar vokazzjonijiet saċerdotali reliġjużi. U wkoll niċċelebraw il-ġurnata missjonarja biex minn dak li l-bambejn jipprovdilna ngħinu lil ħutna fil-bżonn, ngħinuhom b'mod anke materjali barra bit-talb, ngħidu b'mod materjali. Ħuti biex nitħejjew tajjeb għal din l-Ewkaristija, jew narfu ħtijietna titolbu maħfra lill-Alla. Jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħnina. Mulej ħnina. Tilimitta lina fuq is-salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Terġajt ftaħtilna triq għas-sema, mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nfaħru lill-Alla flimkien. Glorja lill-Alla, Filori tas-smewiet, paċi fl-art il-bnedmin tal-jeta tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, nadufġieħ. Inrodulek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sukat tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla minn il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tagħna. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Fakkarkom il-ġabra li ssir għabżonijiet tal-missjoni. Grazzi. Nitolbu. U Alla, inti trid li l-bnedmin kollha jsalvaw, jaslu li jarfu l-verità. Ħares lejn il-ħsad kbir tiegħek, ibad ħaddiema għalih biex l-Evanġelu jixxandar lill-bnedmin kollha sa mal-poplu tiegħek jinġabar għall-kelma tal-ħajja u jissaħħaħ bis-sagramenti tiegħek. U hekk jimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni u l-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix u jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-mulej oġbu jaksu bil-mart. Talli joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' reparazzjoni, huwa qatt jara nisel u jittawwal jiemu u r-rieda tal-mulej isseħħ bih. Wara d-dbatija tiegħu qatt jara id-dawl jixba bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lill-qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Il-kelma tal-mulej. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Sewwa hi l-kelma tal-mulej. Kollox bil-fedeltà huwa għamel u iħobb id-dritt u sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ħatkun
it-tieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Ara għajnejn il-mulej fuq dawk illi jibżaw minnu, fuq dawk illi jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħelsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik it-tama tagħna. Qari mill-Littra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna il-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smawiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa il-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħaners u mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħnina u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mark. Dak iż-żmien ġagbu Ġwanni u li Zebedew resqu lejhu qalulu Mallem, dak li se nitorbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom. Huma weġbuh, ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u ieħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux intom titolbu, għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titamdu bil-magħmudija li bija se nitammet jien. Għandna qalulu, imbagħad qalilhom Ġesu il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal ġagbu għal Ġwanni, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd, għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Min qiegħed isegwi xi ftit il-ħajja tal-Knisja jaf li bħalissa f'Ruma għaddej l-aħħar fażi tas-sinodu tal-isfijiet u dan l-aħħar fażi il-ħsieb huwa iċċentrat fuq is-sinodalità bħala Knisja f'missjoni. M'hemm xejn ġdejta. Għaliex din hija kienet dejjem parti mit-tagħlim li l-Knisja
hija knisja missjonarja, ma tistax tkun knisja u ma tkunx missjonarja, u allura importanti u l-missjoni mhijiex biss ta' dawk li aħna naħsbu jiġifieri iva s-saċerdoti l-missjonarji li jmorru f'dawn il-pajjiżi il-bot fejn għadhom ma semgħux bi Kristu. Però il-koll kemm aħna li din kollha aħna msejħin biex inkunu missjonarji. Il-koll kemm aħna fil-post tagħna, fis-sitwazzjoni tagħna, fil-kundizzjoni tagħna, anke saħansitra fid-djar hemm il-missjoni. Għax il-missjoni x'inhi? Li twassal lil Kristu, li xandal lil Kristu. Ix-xandal lil Kristu mhux biss bil-kelma, imma bl-eżempju, u mhux biss bl-eżempju bix-xhieda, imma wkoll bil-kelma. Għax irid jasal il-mument fejn int tħabbal lill-persuna l-oħra il-persuna ta' Kristu. U meta aħna ngħidu il-Knisja missjonarja, għaliex? Għaliex it-Trinità hija missjonarja tgħiduli dan mhux xi ħsieb oli le. Alla l-missier x'għamel? Bat lill-ibnu. Ġesu Kristu għal-ewwel missjonarju u għal-ewwel missjonarju li ġie waslilna l-imħabba tal-missier, jurina l-imħabba tal-missier, jagħti ħajtu għalina. Allura mhux jurina biss bil-kliem, imma bħajtu jagħti ħajtu għalina biex jurina l-ħniena u l-imħabba kbira tal-Alla għalina. U allura aħna l-koll ma nistgħux ma nkunux missjonarji, però fil-ġurnata tal-lum huwa jixraq sewwa li aħna niftakru b'mod partikolari f'dawk li jkunu msejħin biex propju jmorru jwasslu l-kelma f'art barranija, f'art fejn għadhom ma semgħux bi Kristu, f'art fejn ħafna drabi mhux biss hemm faqar spiritwali, imma dan huwa akkumpanjat ħafna drabi faqar ta' kull għamla oħra, bħal faqar materjali, faqar morali u faqar ta' kull għamla oħra. U allura huwa importanti li aħna llum l-ewwel qabel kollox niftakru fihom fit-talb tagħna. Aħna meta nkunu fl-uffiċċju missjonarju fil-missjo, huma diversi l-missjonarji li jiġu u jżuruna u tistaġeb kemm jinsistu biex l-insara jiftakru fihom fit-talb. U ħafna jarfu jirrikonoxxu missjonarji anke ta' pajjiżna stess li kieku ma kienx għat-talb tal-insara, kieku ma kienux iwettqu dik il-ħidma li jwettqu. Nitolbu eżis ħuti għaliex it-talb huwa importanti. Aħna narfu li huma jiltaqgħu ma' diffikultajiet kbar. Biżżejjed wieħed jgħid mhux biss il-bidla tal-lingwa, bidla ta' kultura, issib ruħek mhux f'pajjiż ieħor imma propju f'affarijiet li għadek trid tipprova tifhem, tifhem u taraf is-sitwazzjoni ta' dawk il-popli. Imma mbagħad ikoll problemi oħrajn li jiltaqgħu magħhom diffikultajiet. Iva, u allura importanti, u aħna nisqu ħafna li jittalb, għax it-talb huwa importanti. Papa Franġisku jibgħat messaġġ kull darba, kull papa għax issa din ilha tiġi ċċelebrata ma' 98 darba, din hija 98 sena li qed niċċelebraw jum il-missjoni. Imma f'din il-messaġġ tagħna 3 punti sempliċi. L-ewwel waħda huwa bnija fuq il-parabola fejn ir-rej jibgħat biex jistiednu l-kulħadd għal festa tat-tieġ ta' ibnu. L-ewwel ħaġa, morru u stiednu. Kemm hija importanti eżis ħuti, ma nibqgħux marbutejn fil-Knisja, fis-Sangristija. Jekk aħna Knisja missjonarja ma nistgħux ma noħorġux. Rridu noħorġu. Inwaslu l-kelma dak li aħna rċivejna ngħadduh lill-oħrajn, dak il-ferħ li nħossu ma nistax inżommu għalija. Irrid ngħaddih forsi l-ewwel qabel kollox lil żewġi, lil marti, lil uliedi, lil dawk li huma ħbieb tiegħi fuq ix-xogħol, lil ħbiebi u tant sitwazzjonijiet oħrajn. Immorru, ma niddejqux nistiednu, aħna ma nimponux ruħna il-Knisja ma timponix ruħha. Il-Knisja tistieden għaliex mhux għalija, tistieden lil bniedem biex jiltaqa' ma' Kristu.
għaliex hija l-laqa ma' Kristu li salva, hija l-laqa ma' Kristu li teħles, u għal dan tistieden il-Knisja biex il-bniedem jiltaqa' jiġifieri ma' Kristu. It-tieni aspett li jgħidilna Papa Franġisku, immorru nistidnuhom biex nagħmlu festa. Issa din ta' min l-ewwel qabel kollox nistaqsu lilna nfusna aħna l-laqa tagħna ma' Ġesu bħal mija din tal-lejla laqa fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija inħossuha festa jew inħossuha peace, qisu xi kmand, qisu xi ordni, qisu xi kmandament. Kemm hija importanti l-laqa ma' Kristu hija dejjem festa ta' ferħ. U allura rridu nistiednu l-oħrajn, anzi nista' ngħid mingħajr ma nistidnuhom, irridu nħallu l-oħrajn li jaraw dan il-ferħ tagħna u jinġibdu jissaħħru għax il-ferħ isaħħar jiġbed lil ħadd ieħor, imma mnejn ġej dak il-ferħ? Forsi dawk il-persuni ma għandhomx slalef fil-ħajja żgur li għandna kollha kemm aħna. Ma l-ferħ tagħna ġej għax iltqajna ma' Kristu, għax għarafna l-Kristu, għax inħossuna maħbubejn, inħossu li Alla weraħnina magħna u ħabna. U fl-aħħar Papa Franġisku jgħid għand min se mmorru, jgħidilna lil kull min issibu teskludu lil ħadd. Kif kien jagħmel Ġesu, il-Fariżej kienu jistennew li għax dak kan midneb, Ġesu m'għandux jersaq lejhom u jkellimhom, le għal kontrarju. Kristu jgħidilhom isma' t-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom imma l-morda. U allura l-kulħadd hija ħasra li xi minn daqqiet aħna membri tal-għaqdiet u for aħna l-insara hekk ninagħlqu l-ispeċi dok persuna dik ma tridx taf ta' u dik ħatati każ murar se billi xnejdilha netikettawha. Imma propju dik il-persuna li aħna rridu nsejħu. Ma rridu neskludu lil ħadd. Alla fl-imħabba tiegħu għandu sejħa għal kulħadd. U allura eżis ħuti jew nilqgħu din il-kelma li tiwaslilna anki Papa Franġisku li hija l-kelma talla. Ejjew allura f'din il-ġurnata inkomplu nitolbu għal missjonarji tagħna, jiena konvinta li hawn sensibilizzazzjoni kbira f'pajjiżna ta' f'Malta u Għawdex, għaliex l-għajnuna hija kontinwa. Aħna llum nagħmlu l-ġabra, kif ħanamlu issa minn hawn ftit ieħor għal missjonijiet imma niggarantilkom li l-Maltin u l-Għawċejn jaħsbu fil-missjonijiet is-sena kollha. Is-sena kollha ma jinsewhom qatt u xi wħud anke wara mewthom jiftakru fihom għax iħallulhom anke xi ġid tagħhom. U allura kemm hija ħaġa importanti li aħna anke nagħtu minn dak li għandna għaliex biex ngħinu l-kelma talla, għaliex il-kelma talla tiġi akkumpanjata billi aħna naqsmu mal-persuni li tkun qed taslilhom il-kelma talla anke dawk in-nuqqasijiet u l-ħtiġijiet li huma għandhom bżonn. Jiena bdejt bis-sinodu, ippermettuli nagħlaq bis-sinodu wkoll. L-ewwel ġimgħa kont mistieden u kien hemm misqof mill-Afrika għalli inti Malti, għax ikun hemm insomma fuq il-karta it-tag li jagħtuk, għatlu iwa. Għalli jiena isqof li għamlitni waħda minn Malta ħalset għalija s-saċerdozju tiegħi ħalset għalih waħda Maltija. Kemm hija ħaġa sabiħa. Illum isqof jieħu sehem jipparteċipa għalkemm dejjem jiġifieri anki baqa' jżura lil din il-persuna rikonoxxenti u rikonoxxenza kbira. U nagħlaq b'dan il-ħsieb. Illum aħna l-Ewropa qegħdin niġbru diġà qegħdin ingawdu mill-frott tal-għajnuna li tajna l-missjonijiet għax l-Ewropa hija illum il-ġurnata huma ħafna mill-missjonijiet mill-pajjiżi tal-Afrika u pajjiżi oħrajn li qegħdin jagħtu s-servizz tagħhom fil-parroċċi fl-Italja, anke Malta għandna. Anke Malta diġà għandna missjonarji mill-Indja li qegħdin jagħtu servizzi jew mill-Pakistan li għadu qegħdin jgħidu diġà servizzi f'xi parroċċi ġewwa Malta. Allura kemm għandna xi nroddu ħajl lill-Alla. Tassew il-kelmiet ta' Kristu ma jiġux nieqsa.
illi min jagħti darba jew oħra jirċievi biex ma ngħidx dak li qal Ġesu, li min jagħti wieħed il-mulej jagħtih lura 100. Jien niggarantilkom ma ssibu ebda bank li joffri dan l-interessi, anzi jaħodlok kultant. U allura nagħmlu l-qalb. Sant Twistejn kien iħobb jgħid lill-insara meta kienu jiġbru għal xi bżonnijiet u l-ħtiġijiet tal-oħrajn. Sant Twistejn jgħidilhom: min qalilkom li l-flus ma tistgħux teħduhom magħkom? Il-flus tistgħu teħduhom magħkom, però mhux toħodhom miegħek, tibagħthom ma' ħaddieħor. Meta tagħmel il-karità, jiena u int inkunu ninvestu flusna ġidna fil-ħajja ta' dejjem. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti jeżis li tolbu l-missier biex aħna narfu l-imħabba kbira tiegħu għalina meta tagħna lill-ibnu b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna u ngħidu: mulej ħeġġeġ fina in-nar ta' mħabbtek. Biex fil-Knisja ħadd ma juża l-awtorità tiegħu biex jaħkem imma biex jaqdeb l-imħabba u bl-umiltà nitolbu. Biex min għandu awtorità pubblika juża s-servizz tal-bnedmin u ma xal interessi ta' xi partit nitolbu. Biex il-morda u min ibati jilqgħu is-salib faqda ma' Kristu jsibu faraġġ fil-fidi u joffru din it-tbatija għal missjonarji u għal missjonijiet nitolbu. Biex aħna nitalmu nġorru s-salib tagħna bi spiritu ta' servizz l-aktar lejn ħutna fil-bżonn anki nofruh b'offerta għal missjonijiet nitolbu. Nixtieq li fil-ġurnata tal-lum niftakru dawk il-missjonarji li huma ħafna, mod partikolari Maltin u Awċejn li l-mulej sejħilhom għal għandu biex jagħtihom, jiena konvint li diġà tagħhom il-premju ta' dejjem ta' ma aħna nitolbu l-mulej biex jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem, nitolbu għal missjonarji li qegħdin jaqdu dmirhom f'sitwazzjonijiet anke ħafna drabi iebsa u diffiċli, u nitolbu għalina l-kol biex aħna l-kol nkunu anke missjonarji kull fejn inkunu, fil-post fejn inkunu. Nitolbu: mulej ħeġġeġ fina in-nar ta' mħabbtek. U Alla tal-paċi u tal-maħfra fi Kristu l-Qassis il-kbir li daħal fis-smawiet, inti urejtna l-qawwa tal-fidwa fis-sagrifiċċju tas-salib. Għatililna li nixorbu l-kalċi tar-rieda tiegħek u nieħdu sehem fl-ubbidjenza ta' ibnek li fdina u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għal tifkir mill-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej ħares lejn il-wix ta' Kristu tiegħek li tallilu nnifsu fidwa għal kulħadd u għamel permezz tiegħu il-ġnus kollha minn tarfa l-ieħor tad-dinja ifaħru l-kobor ta' ismek u li kullimkien issirlek offerta waħda u l-istess bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħaj. Għax bid-dem ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġaj ġbart miegħek lil-uliedek li jidnu b'kien xerret u biet minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek qaqqadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispirtu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-Anġli ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, u sanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa rat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' għal dejjem id-dam li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Minħabru l-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irraddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Xokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem il-ġisem u d-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod partikolari l-missjonarji, mhux biss reliġjużi imma anke lajċi. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Kellna għalina l-koll nitorbuk, għatililna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu l-eben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema egra fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubitna bħal ma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li inti trejt fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi miegħek. Miegħek ukoll. Nejdu flimkien. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħek, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. ġisem id-dem ta' Kristu jħarsuni għal ħajja ta' dejjem.
flimkien nirringrazzjaw lill-Alla ta' dell-Ewkaristija. Ekku nitlob għal-missjonarji tagħna u npoġġu taħt il-protezzjoni tal-Madonna ta' Pinu il-missjonarji li ħallew pajjiżna biex imorru xandru lill-Kristu. Għalhekk flimkien ngħidu Ava Marija lill-Madonna umu bil-wieqfa. Slim għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, berka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu, Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu. Saħħatna mulej bid-don tal-fidwa, għamli l-fidi vera tibqa' tixtered bla qiegħda bis-saħħa ta' dil-għajnuna tas-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Kif semmejna qegħdin f'jum il-missjoni mad-dinja kollha, issir il-ġbir kollu il-lejla u għada bris din għal-missjonijiet, għal-bżonnijiet bil-ħtiġijiet tal-missjoni. It-talba tar-Rużarju għal-paċi faqda sħiħa mas-santwarji tal-Mediterran nhar il-ħadd 20 Ottubru fuq it-suntir tas-santwarju ser issir il-Rużarju aks flambe bħala talba għal-paċi. Ejjew ninġabru flimkien biex fis-sitta ta' filgħaxija nitolbu għal waqfien mill-gwerra. Jekk ikun il-maltemp il-Rużarju isir fil-Knisja fis-sitta ta' filgħaxija dana għada talba r-Rużarju għal paċi. Loti tad-dem inħeġġu l-kun minnu f'saħħtu sabiex illum il-ħadd ġifieri għadu 20 Ottubru imurjat id-dem li huwa tant bżonjuż bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. jibberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Madonna